Illum se naqra issa storja oħra rekontata minn Emmanuel Mifsud did-darba ħrejjef mill-Polonja. Polonja huwa pajjiż li jmissma Repubblika Ċeka, hija fit-Tramuntana, fin-Nord jiġifieri tar-Repubblika Ċeka, pajjiż imdaqqas, pajjiż kbir misma l-Ġermanja wkoll. U illum se naqra l-ewwel storja minn dan il-ktieb ħrejjef mill-Polonja. Kif irrakkontati minn Emmanuel Mifsud, l-istorja jisima il-Prinċipessa Żrinċ. Darba waħda kien hemm re xieħ ħafna u kellu tliet subien. Jum fost l-oħrajn sejħilhom ħdejh u qalilhom: "Uliedi, jien xieħt ħafna u ma għadniex niflaħ immexxi l-pajjiż bħalma kont niflaħ qabel, għalhekk se jkolli ngħaddi tmexxija lil xi ħadd minnkom. Kif tafu? Il-liġi tajt li ebda prinċep ma jista' jsir re jekk ma jkunx miżewweġ. Allura nixtieq li tiżewġu t-tlieta li intom u min ikollu l-aħjar mara isir ir-re ta' warajja." L-uliet ftehmu li jmorru f'inħawi differenti. Telaw fuq torri oli ħafna u kull wieħed spara f'leġġa f'direzzjoni differenti. U kellhom imorru jfittxu l-mara tagħhom fil-post fejn niżlet il-vleġġa. Il-vleġġa tat-tifel il-kbir waqgħet fuq palazz fejn kien joqgħod wieħed nobli li kellu tifla sabiħa. Allura dan mar fil-palazz u żewweġ lil dik it-tfajla. Il-vleġġa tat-tieni prinċep waqgħet fuq dar kbira fejn kien joqgħod raġel sinjur ħafna li kellu tifla sabiħa. Il-prinċep mar lej dik id-dar u żewweġ lil dik it-tfajla. Imma l-vleġġa taż-żgħir venvne tal-ġoma sġar u waqgħet fadira. Il-prinċep iż-żgħir mar jiġri lejn la dira u hemm ra l-vleġġa tgħum fil-wiċċ għal bxi tskuk u fuqha kien hemm żrinċ iħares fiss lejh. Il-prinċep ma ħax gos b'dak li ra u intefa ma taraf la dira imnikket. "Xiġra għalek prinċep?" staqsih iż-żrinċ. "Xiġra għalej? Min tixtara li ġejt tal-vleġġa u sibt lilek fuqha." "Iżżewweġni," wieġeb iż-żrinċ, "u nagħtihielek." "U kif nista' niżżewweġ żrinċ jien?" reġa' l-prinċip. "M'għandekx triq oħra u x'hekk. Taf li trid bil-fors iżżewweġ lil dik li ħdejha taqal vleġġa li sparajt mit-torri. Mela int trid tiżżewweġ lili." "Qed tara xerf għandek żrinġ. U kif taħseb li nista' niżżewġek jien? Jew inlaqqak ma' missieri? Mura ra kemm jgħidu bina n-nies tad-dinja?" reġa l-prinċep. Imma żrinġ reġa: "Inti ħudni d-dar miegħek u tħalli lil ħadd jarani. Meta tasal għajt lil kulħadd li żewwiġt mara mill-vant li ħadd ma jista' jħares lejha ħlief żewġa. Għajdilhom li lanqas mara oħra ma tista' tħares lejha." Il-prinċip għad jaħseb ftit. Sadattant il-kurrent ressaq il-vleġġa lejn l-art u kien pront qabada u poġġa l-iżrinċ fil-but u mar lejn il-palazz irjali. Lada fil-ħodu r-re sejjaħ li tlietu liedu u staqsihom jekk kienux kuntenti bin-nisa li żewġu. U tlieta qalu li kienu kuntenti ħafna. "Tajjeb," ikkummenta r-re, "issa ħalli naraw minn minnkom għamel l-aħjar għażla. Għajdu lin-nisa tagħkom biex saħda jinżġuli tapit. Dik li tinseċ li sbaħ wieħed tkun ir-raġina." Il-prinċip il-kbir u l-fustani marru jiġru għand in-nisa tagħhom. Ħalli jgħidu l-hom xriet minn għandhom missierhom. Iżda żgħir mar lura mbikkem u mifxul aktar minn qabel. Malli daħal f'kamartu sab li żrinċ fuq is-sodda. "Xeġralek, prinċep, tidher inkwitat," qal iż-żrinċ. "Nista' ma nkunx x'kull waħda. Missier jrid li n-nisa ta' wliedu jinżġulu tapit u dik li tagħmel li sbaħ tapit issir reġina. Naqta' rasi li n-nisa ta' ħuti diġà bdew jaħdmu t-twapet tagħhom, imma int naqra ta' żrinċ x'tista' tagħmel? Veru li tgħidni lura l-vleġġa u titkellem isek bniedem, imma dat-tapit kif se tagħmlu inti?" "Ara liħor u kol xin kwieta xejn," għal iż-żrinġ bil-kalma kolla. "Mur orqor traqda tajba,
u la tqumi kollok it-tafit lest. Il-prinċip iż-żgħir għamel kif qallu żrinġ u ma damx ma marret għajnu bih. Malli rali l-prinċip raqat, il-prinċip tela fuq ħoġor it-tieqa u beda jkanta. Riħ, riħ, onfuħ lejja minnu fiħ, kobba suf mill-aktar fin, fjuri lixxi bħassatin. Riħ, riħ, fitta ġibli ramel debi min tal-iħ, ġibli l-perli min ġol-bahar biex l-żewġi nejn jistabar, fitta xejja ħallinħit, għaxi r-re irritapit. Mux zgura d-dew erba sekondi, mis-saqaf tal-kamra, id-dendlu, seba tfajliet mill-isbaħ. Iġorru kobob ta' suf, ikkuluriti, perli u fjuri. Selmu l-iżrinġ u fħakkatajn nisġu tapit il-ġmil tijaw. Malli l-estew, raġaw selmu l-iżrinġ u taru l-barra. Sadattant n-nisa ta' ż-żewġ prinċpijiet l-oħra kienu fġen sħiħ biex isibu l-isbaħ kobob ta' suf li kienem f'dik l-art, l-isbaħ disinji u lanqasal u għajn majn biex jilħqu l-ilestu it-twapet. Lada fil-ħodu tlet prinċpijiet marru fis-sala l-kbira, fejn ir-re kien diġa bil-qieda fuq it-tron jistenna ħalli jara ta' min kien l-isbaħ tapit. Il-prinċip il-kbir firrex it-tapit li għamlet martu ħdejn saqajn missieru. Sabiħ, sabiħ, ikkummenta r-re. Imbaddar fuq il-fustani u qallu, ħannara t-tapit li għamlet martek issa. Il-fustani firex it-tapit ta' martu ma ġem b'dak li firex ħuħ. Tassew sabiħ, għal r-re. Issa ħannara t-tapit li ġibt li jint, għal l-iż-żgħir. Il-prinċep iż-żgħir firex it-tapit tijaw u s-sala kollha ħadet id-dawl b'dawk il-perli kollha. Xi ġmiel ta' tapit, staġeb il-missier. Ikolli ngħid li dan huwa l-isbaħ wieħed, u allura ibn iż-żgħir, martek għandha vantaġġ. Imma rrid nagħtikom prova oħra. Morru għandi n-nisa tagħkom u għajdulhom li minn għandhom irrid kejk u għada fil-ħodu intom tridu ġibuħ magħkom. Min minnkom iġibli li tjeb kejk isir ir-re minn floki. Il-prinċpijiet marru lura biex jgħidu lin-nisa tagħhom x'għandhom x'jagħmlu. Il-prinċip iż-żgħir ħassu inkwitat ħafna u żrinġ staqsih. Ażiż żewġi, x'reġa' nqal għalek kemm tidher inkwitat? Mhux bil-forsi nkun inkwitat, wieġeb il-prinċip iż-żgħir. Jekk issa missier jrid kejk, mel inti tista' tagħmel kejk. Iż-żrinġ ħatfu fil-kelma. Kejk irid? Mela kejk nagħtuh. Inti orqod u strih u ħalli kollox f'idejja. Il-prinċip hekk għamel, iż-żrinġ tela fuq ħoġor it-tieqa u beda jgħanni. Riħ, riħ, onfuħ lejja minnu fiħ, abda qaħ mill-aktar fin, fruħu jfuħu u frod bnin. Riħ, riħ, fitta ġibli bajt mill-frisk, lew misqiħ, fitta xejni għazi sriħ, ħalli nibda minnu fiħ, ħalli għada f'gaba r-re, laqwa kejk natuħ lir-re. U tassew minnu fiħ għamil riħ. U fil-kamra reġaw tfaċċaw dawk is-seba' tfajli żbieħ jġorru offa kull waħda mimlija qamħ tqiq frod bnin lews u fjuri. Selmu l-iżrinġ u fi ftit minuti l-estew kejk kbir il-ġmiel tiegħu. U malli l-estew qebu. Lata fil-ħodu it-tliet prinċpijiet kienu fis-sala tat-tron quddiem missierhom. Il-kejk tal-ibn il-kbir kien tassew imdaqqas. U r-re għata biċċa, kiela u tajċ kemm oġbu. Il-kejk tal-fustani kien mżejjen sabiħ, u r-re daqu u oġbu wkoll. Imma meta r-re ra l-kejk li ġab miegħu l-ibn iż-żgħir, baqa' mistaġeb bid-dehra mill-isbaħ u bir-rieħa tant tfuħ li kienet ħierġa minnu. U meta qata' biċċa biex iduqu, ma fellaħx ma jajjaċ, dan huwa li tjeb kejk li qatt tinħadem f'din is-saltna kollha. Ibni, jidir li int għazilt l-aħjar mara. Biss, jonqos ftit ieħor biex niddeċiedi minn minnkom se jsir re minn floki. Din id-darba kienu l-ewwel żewġ tfal li marru lura mħassbin ħafna. Għal kontrarju, iż-żgħir mar lura burdata tajba ħafna wara dak li seħħ quddiem ir-re.
Malle wasal ħdejn iż-żrinġ, melsu ftit u biesu. U qallu, għajdli ħanini, kif inti daqxejn ta' żrinġ irnexxilek tinsex tapit bħal dak u tagħmel kejk hekk tajjeb. Mela ħalli ngħidlek, wieġeb iż-żrinġ. Jien fil-verità m'iniex żrinġ, imma prinċipessa. Ommi hija reġina tad-dawl. Ommi għandha ħafna jedewa u minħabba li lila ma jistawx jagħmlula xejn, għamlu ħafna deni lili u rridu joqtluni. Allora biex ma jindunawx bija u ma jagħmluli xejn, ommi bidlitni fi żrinġ u għal 7 snin kelli noqgħod f'dik la dira fej sibtni inti. Imma, taf xiex, taħt din il-forma kera ta' żrinġ, jien mara sabiħa ħafna. Lanqas tista' timmaġina kemm jien sabiħa. Issa, dakinhar li ommi rnexxiela tirbaħ lill-edewwa kollha tagħha, jien ninbidel fil-mara li verament jien. Issa ġara li fil-kamra tal-prinċep iż-żgħir u martu, iż-żrinġ, marru żewġ qaddejja tar-re biex jgħidu lill-prinċep li r-re riet li huwa u martu imorru għal ikla kbira fil-palazz tar-re dakinhar stess. Il-prinċep iż-żgħir konfonda ħafna u ma kellu ebda idea x'se jagħmel. Iż-żrinġ induna minnu fih li l-prinċep imbidlitlu l-burdata u qallu tinkwita xejn. Aziz żewġi, ara, mur il-palazz ta' missierek waħdek. Malli saqsik għalija se tibda niżla x-xita u int trid tgħidlu li martek se tmur del waqt għaliex bħalissa qiegħda tinħasel fin-nida. Malli x-xita tbatti, għajdlu li qiegħda tilbes u meta jriet għajdlu li ġejja. Malli sema dal-kliem, il-prinċep għamel il-qalb, libes l-aħjar il-bies li kellu u irħila lejn il-palazz ta' missieru. Iż-żrinġ telaq fuq ħoġor it-tieqa u beda jgħanni. Rieħ rieħ onfoħ lejja minnu fih erġatini iżbuħija illi kelli fi ġbubija. Rieħ rieħ fitter ġibli il-ġojjelli dawk iżbieħ ġibli d-depu lill-bisfin tal-bellusu tas-satin. Ġibli l-fjuri kollha fwieħa ħalli nerġa' nsir sabiħa. Is-seba' tfajli żbieħ li qabel ma saret żrinġ kienu l-qaddejja tal-prinċipessa niżlu fil-kamra mis-saqaf. Selmu liż-żrinġ b'qima kbira, imbagħad imxew tliet darbiet madwaru u seħħet xi ħaġa tal-għaġib. Iż-żrinġ inbidel fi prinċipessa li żgur li ħadd qatt ma kien ra waħda sabiħa bħala. Sada t-tant il-prinċep żewġa wasal fis-sala tal-pranzu tal-palazz ta' missieru li kienet mimlija bil-mistednin speċjali. Ir-re missieru laqgħu bil-ferħa, imma d-lon kien duna li jibnu kien waħdu. U fil-pronz taqsieħ, ibni, fejni martek? Fid-daqqa u l-ħin bdiet niżla x-xita u l-prinċep wieġeb, issa tiġi, missieri, qiegħda tinħasel fid-nida. Hekk kif spiċċa kliemu kien hemm sajjetta kbira li xelet il-palazz kollu. U l-prinċep kompla ara bħalissa qiegħda tiżżejjen ta. U mbagħad kien hemm rada, ħares lejn il-bib il-kbir tas-sala u għajjat hawnhi waslet il-mara tiegħi. Fil-bib faċċat prinċipessa mill-isbaħ tant sabiħa li fis-sala waqgħet sikta kbira għax kulħadd baqa' skantat b'dak li kien qiegħed jara. Il-prinċipessa kienet donna qiegħda ġorri x-xemx magħha tant bdiet tarmi dawl. Malli ra r-re baqa' mbellaħ biġmiela u ħass xi ħaġa ġo fih għax id-dera tagħha fakritu fir-reġina li kienet ilha li mietet. Anki ibnu ż-żgħir baqa' ċċassat bid-dera ta' martu, speċjalment meta ftakar li hu kien ra biss fis-sura ta' żrinġ. Ejd li ibni dar jgħid ir-re lill-ibnu ż-żgħir. Ilgħala qatmet li s'issa b'din il-mara tiegħek. Il-prinċep qallu l-istorja kollha minn taħt l-ilsien. Isma' nissa' ngħidlek, qallu r-re, mur iġri u sib il-ġilda taż-żrinġ li martek ħallit warajha u fittex ix-xita fin-nar u ejja iġri lura. B'hekk ma tkunx tista' terġa' ssir żrinġ. Il-prinċep għamel dak li qallu missieru
u tefa l-ġilda taż-żrinġ fin-nar u din inħarqet mill-ewwel. Iżda ġara li meta l-prinċipessa marret lura biex terġa' ssir żrinġ u ma sabitx il-ġilda bdiet tibki kemm tiflaħ. U malli semmet il-prinċep jgħidilha x'kien għamel bdiet twerżaq kemm tiflaħ u ġġieldet mal-prinċep. Dakinhar tard bil-lejl waqt li l-prinċep kien rieqet, il-prinċipessa telet fuq ħoġor it-tieqa, għanniet għanja lir-riħ u f'daqqa waħda imbidlet f'papra u taret il-bogħod. Malli l-għada qam u ma sabx lill-martu, il-prinċep waqaf niked kbir ħafna u qatagħha li jagħmel minn kollox biex isib is-saltna tar-reġina tad-dawl bit-tama li malli jasal hemm ikun hemm martu. Mar il-bogħod, il-bogħod, il-bogħod. Sakemm darba waħda wasal ħdejn med-dart miksija bil-peprin. Ir-riħa qawwija tal-peprin sturdietu tant li bil-kemm seta' jibqa' riekeb fuq iż-żiemel tiegħu. Hemmhekk radar stramba ħafna li kienet qiegħda sserraħ fuq erba' saqajn żlugati u mingħajr bieb. Il-prinċep saq iż-żiemel ħdejha u qalilha: "Dwejra dwejra li hawn ħdejja, fittex dawwar il-bieb lejja." Id-dwejra tħarket b'ħafna żaqżieq fuq is-saqajn żlugati u daret bil-bieb tagħha iħares lejn in-naħa tal-prinċep. Dak fetaħ il-bieb u daħal. U hemmhekk sab mara xieħa ħafna tinseġġ. "Kif aħna prinċep?" laqgħetu x-xieħa. "Dan x'ġiebek l-għaw?" U l-prinċep qalilha kollox mingħajr ma ħeba xejn. "Sawa miltet l-istorja kollha bla ma ħbejt li xejn? Lill-mara tiegħek nafa tajjeb, dik ittir l-hawnhekk kuljum forma ta' papra. U ara, meta tiġi, tieqaf tistrieħ ma' ġembi. Issa ara x'tagħmel. Idħol staħba taħt il-mejda, u meta jkun il-waqt oħroġ iġri waqbada. Żomma sew! Tieħu liema forma tieħu. Meta tejja timbider f'labra tal-insiċ. Malli tagħmel hekk, aqbad il-labra u waqsama fit-tnejn." Il-prinċep daħal taħt il-mejda u mhux żgura għaddiet minuta fid-dar tax-xieħa daħlet papra. Poġġiet ma' ġenb ix-xieħa u minnu fih bdiet tnaddaf rixa b'munqara. Wara ftit il-prinċep ħareġ minn taħt il-mejda b'attenzjoni kbira ħafna u ħataf il-papra minn ġwien ħajja. Il-papra għamlet minn kollox biex tiżgiċċa. Bdiet tagħti kemm tiflaħ bi ġwien ħajja u tipprova tikdem bil-munqar, iżda mar nexxielix taħrab. Allura mbagħad inbidlet f'ħamiema u mbagħad f'seqer, imbagħad f'serb. Il-prinċep beża mis-serb u telqu u malli ħassu liberu reġa' sar papra li fetħet ġwien ħajja u taret minn ġottieqa l barra. "X'għamilt injorant?" ħatfitu x-xieħa. "Issa dik mis se tarġa' tiġi qatlawn għax tibża. Metlekx jien biex tieħu liema forma tieħu tibqa' żomma sewwa. Issa m'hemmx tagħmel, la ħallejta titlaq, telqet. Imma dik martek u posta miegħek u allura se nagħmel minn kollox biex ngħinek is-sejba. Ara, ħu din il-kobba ħajt u x'ħeta mal-art. Kull fejn titgerbeb il-kobba, mur int ukoll. Ftit ftit il-kobba twaslek lejn id-dar toħti. U dik tgħidlek x'għandek tagħmel." Il-prinċep kellu jimxi fejn tgerbet il-kobba ħajt. Dam jimxi warajha lejl u ġurnata. Sakemm fl-aħħar wasal ħdejn dar oħra stramba bħal l-ewwel waħda. Din ukoll kellha l-bib moħbi, u allura il-prinċep qalilha: "Dwejra dwejra li hawn ħdejja, fittex dawwar il-bib lejja." Id-dar daret. Il-prinċep fetaħ il-bib, daħal ġewwa u hemm ra mara xieħa ħafna li kienet oħt l-ewwel waħda. Din staqsietu x'mar jagħmel għandha, u l-prinċep qalilha l-istorja kollha u li kienet oħtha li batitu għandha biex tgħinu jsib lill-martu. "Ara, idħol staħba taħt dan il-bank għax martek del waqt narawha ġejja. La tiġi oħroġ iġri u waqbada u tħallijiex taħrablek. Tieħu liema forma tieħu." Ftit tal-ħin wara,
Mittiqa tad-dar daħlet papra li bdiet nadda friċa b'munqara. Il-prinċep ħareġ inkis-inkis minn taħt il-bank u b'attenzjoni kbira ħatafa minn ġwien ħajja. Il-papra bdiet tissara biex taħrab u meta rat li ma kienx se jirnexxiela inbidled f'dundjan, u mbagħad f'kelb, u mbagħad f'qattus, u mbagħad f'sallura. Billi s-sallur jiżloq ħafna, il-prinċipessa sallura irnexxiela tiżgiċċa minn idejn il-prinċep u ħarġet tiġri l-barra. Il-prinċep għoddu qabżitlu d-dmuħ u x-xieħa ħatfitu l-istess kif għamlet oħta. Iżda ħasset għalih u tagħtu kobba ħajt oħra biex bekk jasal għand it-tielet oħt. Reġa mexa wara l-kobba għall-lejl u ġurnata sakemm wasal ħdejn dar żgħira li kienet stramba daqs it-tnejn l-oħra ta' qabilha. Il-prinċep resaq lejn id-dwejra u qalilha: "Dwejra dwejra li għan ħdejja, fittex dawwar il-biplejja." Id-dwejra obdietu minnu fih. Daħal ġewwa u sab li l-loħt l-oħra li kienet lixjaħ waħda fosthom. Il-prinċep qalilha l-istorja kollha u x-xieħa nett kienet pront ħatfitu: "Jien ġuvni stupidu! Ibni, skużani ngħidlek! Ma kien missek qatt għamilt dak li għamilt bil-ġilda ta' żrinċijiet! U kien messek fdajt f'martek għax hi kienet taf sewwa l-affarijiet! Issa ara x'għamilt! Mur staħba wara dak is-siġġu u tid-darba ara li ma taħrablekx! Jekk titlifa tid-darba, titlifa darba l dejjem!" Il-prinċep mar wara s-siġġu u staħba sewwa. Ma damx wis jistenna għax ftit wara deret papra dieħla u waqfet ma saqajn ix-xieħa. B'qalbu tħabbad sitta sitta, il-prinċep mexa fuq ponot subajħ, ħa nifs u ħataf lil papra b'saħħa ta' barra minn hawn. Il-papra s-sarat imma rat li id-darba l-prinċep kien qiegħed iżomma b'saħħa tassew kbira u allura nbidlet f'labra tal-insiċ. Malli ra hekk il-prinċep għamel l-almu u qasam il-labra f'biċtejn. U x'ġara? F'daqqa waħda, il-labra l-maqsuma inbidlet fil-prinċipessa s-sabiħa li kien tant iħobb. Il-prinċipessa tbismitlu u huwa n-naqa miegħu f'tannieqa tassew kbira. Il-prinċipessa għamlet wiegħda li qatt iktar ma kienet se tinbidel f'xi ħaġa u malli ħarġu mid-dar tax-xieħa għan-niet għandha msaħħra u quddiemhom minn imkien tfaċċa pont twil tal-kristall u djamanti li kien jieħu dritt lejn il-palazz tar-re. Imbagħad għan-niet għandha oħra msaħħra u tfaċċat karozzella tad-deb bit-tmien żwiemel bojot b'kuċċier u żewġ paġġi libsin il-bellus biħjata tad-deb. Iż-żwiemel bdew jiġru qishom rieħ u fi ftit ħin kienu fil-palazz. Ir-re ħareġ jilqagħhom u dak il-ħin stess quddiem il-pjazza maħnuqa bin-nies iddikjara li t-tifel iż-żgħir bħala ir-re l-ġdid. Kien hemm festi kbar b'ħafna ikel u xorb għan-nies kollha ta' dik is-saltna. U r-re l-ġdid u r-reġina s-sabiħa baqgħu jgħixu ferħanin fl-imkien għal ħafna u ħafna snin. U hemm tintemm l-istorja tagħna il-prinċipessa Żrinċ minn Ħrejjef mill-Polonja kif irrakkuntati minn Emmanuel Mifsud.